Dan il-messaġġ semmejtu Agħtini qalbek. Agħtini qalbek. F'Iżajja 57 vers 15 naqraw. Għax hekk jgħid l-għoli u l-eżaltat li jgħix għal dejjem li jismu qaddis, jiena nammar f'post għoli u qaddis u ma dak niedem u umli fl-ispirtu sabiex naħji l-ispirtu tal-umli u naħji qalb in-niedem. Ġieli ltqajt ma' Kristjani Evanġeliċi illi esprimew ruhom xi ħaġa hekk. Aħna nemmnu fi Kristu, però ma nemmnux fir-reliġjon. Onestament, diskors hekk ma nifhmux. Il-għaliex jekk xejn Ġesu ta' Nażaret. Ċertament huwa l-aktar bniedem reliġjuż il qatt rajna jew ltqajna miegħu fuq wiċċ l-art. Għax faħam l-aħħar, x'inhi r-reliġjon? Jekk tfittex dizzjonarju, jgħidlek li r-reliġjon huwa set ta' twemmin u nfatti aħna. Il-Knisja ta' Kristu matul iż-żminijiet, anzi minn kmieni ħafna, faslet dak li aħna nsugħulhom kredijiet, il-kredu tal-Apostli, mhux għax kitbu l-Apostli kif nafu. Ma l-kredu tal-Apostli jibda jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missilista ta' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak ma jidhirx. U jkompli jagħti set ta' twemmin, beliefs, illi wieħed qed jesprimi ruħu x'jemmen. X'iżomm u xi ħaddam bħala verità li biha sa jgħix. Allura r-reliġjoni hija set ta' twemmin kif jgħidilna d-dizzjonarju dwar il-kawża, in-natura u l-għan tal-univers. Jiġifieri, ir-reliġjoni ħadd twieġbek għal dawk il-mistoqsijiet minn ġie l-univers, kif inhu l-univers u x'inhu l-iskop tal-univers. Speċjalment meta kkunsidrat bħala l-ħolqien ta' aġenzija sovrumana. Jiġifieri li l-univers beda jeżisti minn att ħidma kreattiva ta' xi ħadd li huwa ogħla mill-bniedem, fil-każ tagħna Alla nnifsu. U normalment, kompli jgħidilna d-dizzjonarju, r-reliġjon tinvolvi osservanzi ta' devozzjoni u ritwal. Xi ħaġa li l-Kristjani jinvolvu ruħhom fiha regolarment hija illi jagħtu karità, jitolbu, isumu, dawn kollha atti ta' devozzjoni. U anke ritwal, iva. Meta nosservaw l-ikla tal-mulej qegħdin niċċelebraw ritwal flimkien biex bih nesprimu l-komunjoni tagħna ma' Sidna Ġesu u ma' xulxin u mod preminenti niftakru fil-imħabtu meta ta' li nnifsu għalina fuq il-Golgota. Allura iva r-reliġjon fiha ritwal u sikwit fih ukoll kodiċi morali li jgverna l-kondotta tal-bnedmin. Hija xi ħaġa ovvja fost il-Kristjani li iva nemmnu li Alla tagħna l-kmandamenti sabiex nobduhom. Ġesu jgħidilna jekk tħobbuni intom se tħarsu il-kmandamenti tiegħi. Bibja hija mimlija bi kmandamenti, regoli, prinċipji għal-ħajja illi Alla jridna insegwu. U allura dina hija xi ħaġa bla sens meta ngħidu li l-Kristjan ma jemminx fir-reliġjon. Il-Bibja hija ktieb reliġjuż u l-reliġjon vera, difatti, hija l-fidi nisranija. Il-fidi nisranija kif malma fl-Iskritturi mqazza. Minn oxra sa oxra l-Iskrittura tgħallimna x'għandna nemmnu dwar Alla, dwar nfusna, dwar il-futur, id-destin tagħna, ma wkoll tgħallimna kif ngħixu, kif nikkorreġu l-iżbalji tagħna, kif ukoll nittrawmu jew nittrenjaw lil nfusna f'għajxin ġust għas-sebħ tal-Alla missierna mhux vera. Allura il-reliġjon vera hija dik malma mill-Iskritturi mqazza. Hawnhekk ma niddejjaqx ngħidha din li forsi ikun hemm min ma jaqbilx miegħi u jgħid li kulħadd għandu d-dritt tar-reliġjon tiegħu, però nafu għal min jaqra l-Iskrittura jaf x'fiha kif Alla meta daħħal il-poplu tiegħu fil-Kanan għalilhom biex ikissru l-plieri tal-ġnus pagani ma jkupjawx id-drawwiet tagħhom
imma biss jisimgħu mill-kelma tiegħu. Alla iva huwa intolleranti minn reliġjonijiet oħrajn ivvintati mill-bnedmin. Triq waħda hemm illi twassal għand il-Missier. U dik it-triq fetaħ-jilna hu nnifsu meta tagħna lill-Ibnu biex ikun il-medjatur bejna u Alla l-Missier. Alla wieħed u medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin, il-bniedem Kristu Ġesu. Sempliċi sentenza li bija tikkundanna kwalunkwe reliġjon etnika oħra fid-dinja. Danna ngħiduh mhux għax aħna moħħna magħluq, ma għax din hija r-realtà li Ġesu afferma lilna u irrid li d-dixxipli tiegħu wkoll jagħmlu l-istess. Din hija t-triq il-vera li twassal għand Alla, però jkun żball meta aħna nippruvaw nimponu l-reliġjon fuq in-nies. Le, m'għandux ikun hekk u l-Knisja matul is-sekli żbaljat kemm il-darba hawnhekk meta tafu l-istorja tal-Inkwiżizzjoni pereżempju biex ma nsemmi xejn. Li għal sekli twal l-Inkwiżizzjoni kienet stabilita biex iġġiegħel lin-nies jibqgħu fejn huma avolja forsi ma ridux. Allura l-Inkwiżizzjoni b'teddid ta' ħabs u anke ta' pjena kapitali kienet iġġiegħel in-nies li jibqgħu marbutin ma' Ruma, mal-Kattoliċiżmu Ruman. Dak kien żball serju, naqraw pereżempju dwar il-Conversos, speċjalment fi Spanja, fejn kellek nies Lut u Musulmani li kienu imġelin jikkonvertu altrimenti jikkonfiskaw il-proprjetà tagħhom jispiċċaw il-ħabs jew anke maqtula. Storja ta' niket illi llum jekk xejn ħadna il-lezzjoni u għarafna kemm ta' bilħaq il-reliġjon ma tistax timponija fuq dak li jkun. Minna nfisha r-reliġjoni hija rabta konxja u volontarja tagħna mal-Alla. Irid jiġi minni illi jien irrid inħobbu lil Alla, irrid naqdih, irrid nimxi fil-modija tiegħu. L-Apostolu Pawlu pereżempju fl-ittra lill-Kolossin lill-għaddejja li kienu insara, membri fil-Knisja jgħidulhom qobdu f'kollox lil sjiedkom skont il-ġisem mhux għall-għajn biex togħġbu l-bnedmin imma bis-safa tal-qalb u l-biża' tal-Alla. U kull ma tagħmlu għamluh bil-qalb. Qisu lill-mulej u mhux lill-bnedmin. Għamluh mill-qalb. Alla jfittex aktar minn kull ħaġa oħra l-attitudni jew l-atteġġjament intern tagħna. Il-qalb, il-vera jien, mhux għal wiri tan-nies, mhux biex nimpressjona ħadd ieħor, Ġesu pereżempju jgħidilna li meta ssumu turux lill-bnedmin li qegħdin issumu, imma aktarx aħslu wiċċkom biex ma tidrux li intkom sajmin u missierkom li jaraf il-mod imbagħad iroddilkom fil-beraħ. Il-prinċipju illi fi kwalunkwe fil-prattika tar-reliġjon nisranija irid ikun hemm li wieħed se jaqdi lil Alla volontarjament għax irid hu. Jekk jien se nġiegħ lil uliedi jew raġel iġiegħ lil martu biex tkun nisranija bħalu, da ma jagħmel sens. Din mhix il-mogħdija tal-Iskrittura. Pawlu meta kiteb littra ċkejkna tiegħu lil Filemon fejn inkoraġġih biex jilqa' lura lill-sier maħrub tiegħu Onesimu, jgħidlu imma bla ma tkun taf int ma rrid nagħmel xejn biex tal-ġid tiegħek ma jkunx qisu ta' bil-fors imma minn rajk. L-Apostolu Pawlu ried li Filemon minn rajh għax irid hu jilqa' lura lil Onesimu bħala anke ħuh fi Kristu. Il-reliġjon allura hija xi ħaġa volontarja u tesprimi wkoll li nfisha f'qima grata. Ir-reliġjon titrasforma l-ħajja tagħna il għaliex tħajjarna, timmotivana la darba għarafna lil Alla f'ibnu Ġesu Kristu hemmhekk għandna se nersqu biex nagħtuh qima.
se nersqu biex inkunu involuti fil-persuna kollha tagħna biex irroddu l-ħajr, biex infaħruh, biex immielu qudiemu bħala l-servi tiegħu. Pereżempju, David jesprimi lilu nnifsu hekk f'Salm 63. U Alla int Alla tiegħi, misħab infittxek jiena. Ruħi għatċana għalik, laħmi imxenna għalik, fart nixfa maħruqa fejn m'hemmx ilma. Għalhekk ġejt narak fis-santwarju biex nara s-seta u l-glorja tiegħek, għax it-tieba tiegħek hija aħjar mill-ħajja u xoftejja lilek faħr. David ċertament ma kienx sfurzat minn ħadd ieħor imma liberament ħass il-bżonn li jersaq li Alla bit-tifħir ta' fommu u bil-qima ta' qalbu. Ir-reliġjon ukoll tesprimi li anfisha f'servizz jew f'qadi imnebbaħ mill-imħabba. Mhux qadi biex nipprova nimpressjona lil Alla, imma qadi ispirat mill-imħabba. F'din qiegħda l-imħabba mhux għax aħna ħabbejna l-Alla, imma għax hu ħabb lilna u bagħat il-libnu biex ikun il-propizzjazzjoni jew il-mezz tal-maħfra għal dnubietna. U allura Alla ħabna l-ewwel aħna nirrispondu għal dik l-imħabba f'qadi ubbidjenti. L-Apostol Pawli jgħidilna għalhekk kull ma tagħmlu sew jekk tieklu jew tixorbu, jiġifieri anke f'dawn id-dettalji ċkejkna tal-ħajja għamlu kollox għall glorja tal-Alla. Servizz imnebbaħ mill-imħabba. Allura rrid insostni u ngħid li l-reliġjon ikun żball gravi jekk aħna nippruvaw nisfurzawha jew inġelu ħadd ieħor. Le, rridu aktarx nipperswaduhom bl-imħabba. Meta nitkellmu dwar evanġeliżmu, ġifieri li aħna ngħaddu l-bxara tajba lil ħadd ieħor, dan se nagħmluh motivati mill-imħabba, b'kumpassjoni, brieda tajba, u iva ħanippruvaw nirraġunaw u ħanippruvaw nipperswaduhom lin-nies imma mhux bit-theddid, mhux billi b'xi minaċċa jew bi kwalunkwe metodu karnali ieħor. Aktarx l-Apostlu Pawlu jgħid issa billi nafu x'inhu l-biża' tal-mulej. Aħna nfittxu li nfehmu lin-nies. Nfittxu li nfehmu lin-nies. U allura ma naslux biex nużaw theddid jew rikatt. U lanqas ebda tattika ta' terrur jew brutalità kontra l-infidili. Għal darb'oħra hawnhekk nistgħu nitgħallmu ħafna mill-iswa tal-Knisja. Il-Knisja użat ħafna drabi tattiċi karnali ta' theddid skomuniki bla sens u dal-affarijiet kollha. Le, il-Kristjan ġenwin aktarx akkost li ibatiju. Jfittex li iwassal l-Evanġelju lin-nies il dawk li għadhom mitlufa, però bil-persważjoni. L-armi tagħna mhumiex karnali, huma spiritwali biex iwaqqgħu l-fortizzi, biex iwaqqgħu dak l-ideat żbaljati ta' idolatrija fl-imħuħ tan-nies biex iduru lejn Alla l-ħaj u jsibu fih fi Kristu ibnu il-salvazzjoni ta' ruħhom. Atanasju illi fir-raba' seklu defenda bil-qawwa id-divinità sħiħa ta' Sidna Ġesu Kristu ħallilna bil-miktub meta qalilna li r-reliġjon vera tistmer kull vjolenza. Ir-reliġjon vera tistmer kull vjolenza. Ma toffri ebda argumenti ħlief bil-persważjoni. U dana huwa il-mudell ta' Sidna Ġesu nnifsu u wkoll tal-apostli tiegħu. Allura rridu issa nisaqsu. Milliema parti tal-bniedem għandha tiżvolġi r-reliġjon, minn fejn għandha tnixxi, minn fejn għandha toħroġ ir-reliġjon. Reliġjon safja u sabiħa, dik ir-reliġjon aċċettabbli għal Alla għandha tiġi mill-qalb. Din mhijiex ma nix nitkellmu fuq show jew reċtar għal wiċċ in-nies. Imma hija relazzjoni li qegħdin nikkoltivawha jien ma' Alla. Alla u jien. Ibni
naqraw fil-Proverbi 23 vers 26. Ibni, għatina qalbek u ħajtax u għajnejk bitrati. Alla dak li jitlob minna. Li natuħ qalbna. Dak li jrid minna, natuħ qalbna. Mbagħad nitalmu bil-mod il-mod nitaxqu fil-triqat tiegħu, il-modi tiegħu li huma l-aħjar. Allura r-reliġjon mista tkun mżejna bl-onestà, bl-integrità, bis-sinċerità kollha. L-ikbar denunzja li kellu Sidna Ġesu Kristu kienet meta propjament kixef l-ipokresija tal-Farisej. Dawk li suppost kienu miżmumin bħala l-krema reliġjuża fis-soċjetà tagħhom, Ġesu kixifhom, esponihom bħala oqbra mbajda, bħala nies li jabbu tabiet qal fuq ħaddieħor imma nfushom mhumiex lesti illi imissuhom bl-iżgħar seba' tagħhom. Kienu nies illi jagħtu d-deċmi fuq il-fejġel u l-kemmun u n-nanieħ fuq affarijiet trivjali, affarijiet żgħar, ma mbagħad insew jew traskuraw l-affarijiet maġġuri tal-liġi tal-Alla, ġustizzja, il-ħniena, il-fedeltà. Bir-raġun Ġesu ukoll għajjarhom bħalma mill-qablu wkoll Ġwan il-Battista janisel tal-lifat. Alla jistmer reliġjon illi mhix ħieġa minn qalb, reliġjon illi minn għalina bija se nimpressjonaw lil ħaddieħor. Proverbi 4 vers 23 jagħtina twissija hawnhekk. Jgħidilna ħares il-qalbek, attent minn qalbek, assess fuqha qgħod attent minnha għax mill-qalb joħorġu n-nixjat tal-ħajja. X'hemm f'qalbek se jiġi espress fl-atti tiegħek, fid-diskors tiegħek, fl-emejjel tiegħek. U allura Alla jaċċetta u jieħu pjaċir bir-reliġjon li tinvolvi l-bniedem sħiħ. Alla jrid lili kollni kemm jien l-ewwel nett fil-ħajja intellettwali tiegħi. Alla tagħna miżura ta' intelliġenza li l-kull qed waħda minnha u dik il-miżura ta' intelliġenza Alla jridna illi nħaddmuha favur tiegħu. Illi ta' bilħaq insiru nafuh. David meta kien fuq il-sodda ta' mewtu sejjaħ l-ibnu Salamun u għallu inti ibni Salamun ara fil-Alla ta' missierek u waqdih b'qalb sħiħa u bruħ ridja, bruħ li trid minn nafisha għax il-mulej jifli l-qlub kollha u jifhem kull tiswir tal-ħsieb jekk tfittxu għalik issibu. Iżda jekk titilqu jarmik għal dejjem. Alla jrid il-qalb sħiħa tagħna li aħna nfittxu biex narfuh anke b'moħħna. Huwa sinifikanti meta Ġesu kwota il-kmandament il-kbir tal-liġi żied ukoll il-frażi u b'moħħok kollu. Int għandek tħobb il-Mulla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, bir-rieda kollha tiegħek u b'moħħok kollu. Huwa importanti għalina li aħna nużaw l-intelliġenza tagħna biex iva nsiru mitla tal-Iskrittura. Għaliex l-Iskrittura tarrafna lil Alla, turina min hu Alla. Ħosea 6 vers 6 jgħidilna jiena ħniena rrid u mhux sakrifiċċju u t-tarif tal-Alla aktar mill-offerti tal-ħruq. Alla jrid illi narfuh. Aktar milli rresqulu għotjiet iridna illi narfuh. Iridna li noqorbu lejh, illi navviċinawh, illi nfittxuh anke bil-moħħ kollu tagħna. Dak li Alla tawulna bħala verità tiegħu, verità li hija kontenuta fl-Iskrittura Mqadsa, Alla iridna nkunu nafuh. Waħda mill-ambizzjonijiet ta' Kristjan ta' veru hi illi iva jfittex anke jekk bil-mod il-mod, imma jfittex illi jaqra l-Iskrittura kollha kemm hi. Kollha kemm hi. Minn oxra sa oxra. It-tieni, Alla jaċċetta reliġjon li tinvolvi wkoll għada emozzjonali tagħna. Alla milna nies b'emozzjonijiet, nafu nifirħu, nafu niddejqu, nifrustraw ruħna, nittamaw, damma kollha emozzjonijiet u iva il-fidi tagħna għandha tqanqalna biex aħna nħossu il-ferħ tagħna,
fil-preżenza tal-Alla. Li aħna niddejqu wkoll meta noffenduh il-Alla. L-emozzjonijiet jilagħbu parti importanti mill-ħajja reliġjuża tagħna. Fil-ktieb ta' Iżajija, kapitlu 66, hekk jgħid il-Mulej. Is-sema huwa t-tron tiegħi u l-art hija mirfes f'riġlejja. Fejn imela d-dar li tistgħu tibnuli u fejn huwa l-post tal-mistrieħ tiegħi? Għax dan ħwejjeġ kollha għamlithom idi. Hekk saru dan ħwejjeġ kollha, jgħid il-Mulej. Iżda lejn dan il-bniedem inħares, lejn l-umli u minn qalbu niedma u jitriegħed għall-kelbti. Qalb niedma Alla ma jwarrabiex u wkoll dak il-persuna li jitriegħed għall-kelbti. Kemm inkunu qegħdin nqarqu bejn nfusna, nibtaħna naħsbu li nistgħu naqraw l-Iskrittura nagħlquha u immorru biex inkomplu fuq in-negozju tagħna u fuq il-ħajja tas-soltu tagħna. Mingħajr ma nikkonsidraw u nimmeditaw bis-serjetà kif tolqotna l-Iskrittura. X'bidliet, x'kambjamenti rridu nintroduċu fil-ħajja tagħna biex inkomplu niġu trasformati fil-ġbija ta' Ibnu Ġesu Kristu. Għalhekk ukoll l-Iskrittura, l-reliġjon aċċettabbli quddiem Alla tinvolvu wkoll l-imġiba morali tagħna. L-imġiba tagħna. Aħna nafu x'inhuwa tajjeb u x'inhuwa ħażin, Alla jridna nagħżlu t-tajjeb. U t-tajjeb kapaċi nagħżluh dejjem bit-qawwija tal-Ispiritu Santu li jgħammar f'kull Kristjan. Imma anke mill-antik, Mosè pereżempju meta kellem lill-Iżraeliti li kienu waslu biex jidħlu fl-art imwiegħda fil-Deuteronomju 10 vers 12 jgħidilhom: U issa Iżrael x'rid il-mulej Alla tiegħek minnek li tibżam il-mulej Alla tiegħek biex timxi fit-traqat kollha tiegħu u tħobbu u taqdi l-mulej li huwa Alla tiegħek b'qalbek kollha u b'ruħek kollha u tħares il-kmandamenti tal-mulej u l-istatuti tiegħu li llum qiegħed nagħtik għall-ġid tiegħek. Li tħares il-kmandamenti kollha tal-mulej. Hija frua u angan jekk jiena nemozzjona ruħi bil-ħsieb tal-Alla imma mbagħad nibqa' ngħix fid-dub. Nibqa' nwarrab konxjament il-kmandamenti illi ħallilna Sidna Ġesu Kristu, fosthom il-kmandamenti l-kbir tal-mħabba. Nħobbu l-xulxin bħalma jien ħabbejt lilkom. Għaldaqstant, avolja int indenju bħali u bħal bqija tal-bnedmin. Aħna lkoll indenji. Avolja int indenju ħadd mhu dejnu ta' qalbek li falla. Għatijielu kompletament u bla riserva. Hekk jitkellem William Howells. Avolja int indenju ħadd mhu dejnu ta' qalbek li falla. Għatijielu kompletament u bla riserva. Irridu nibdew allura bl-indiema billi aħna nduru li Alla u iva b'riżoluzzjoni ferma u bit-talb sabiex hu qawwina inweduh li aħna nagħtuh qalbna. Li aħna nagħtuh kull ma aħna u kull ma għandna bħala sakrifiċċju ħaj. B'rispons għal modrija li huwa wera magħna permezz ta' Sidna Ġesu. Meta tagħna dak id-don indeskrivibbli tiegħu biex ikun il-fidwa tagħna, il-ħajja eterna tagħna. Bħal Giovanni Calvino, il-coat of arms, l-arma tiegħu kienet turi qalb fuq id, qalb miżmuma fuq id. U bil-Latin miktub cor meum tibi offero Domine prompte et sincere. Dak il-motto ta' dan il-riformista famuż tas-seklu 16. Ejjew nagħmluh ukoll il-motto tagħna. Ja Sid, noffrilek qalbi fil-pront u sinċerament.